Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum il-Knisja tmur tagħmel il-festa tal-preżentazzjoni tal-mulej. Dina il-festa fil-Knejjes tal-Vant għadha sal-ġurnata tal-lum magħrufa bħala il-festa ġifieri li tmur tiltaqa' mal-mulej. Fija ssir ukoll it-tifkira ta' meta Marija u Ġuseppi 40 jum wara t-twelid ta' Ġesu, ġifieri 40 jum wara l-milied, ħadu lil Ġesu fit-tempju biex jippreżentawh lill-Alla skont il-liġi ta' Mosè. Issa f'din il-ġrajja l-Knisja tara sa minn kmien il-missjoni ta' Ġesu li rid jiltaqa' mal-poplu li jemmen u feraħ bih u xandru bħala jiddaw li jdawwa l-ġnus u l-glorja tal-poplu tiegħu Iżrael. Għalhekk ħutejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb. Ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa, nagħmlu ftit l-eżami tal-kuxjenza u nitolbu maħfra lill-Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem bil-emil, bil-ħallej dmirijieti, ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġi u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti li titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewit u paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inraddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla missi li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla, ħaruf talla bin il-missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna, int li qiegħed fil-lamin tal-missier ħenna għalina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-ola Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu dil-Quddisja b'suffraġġju tal-mejtin Giuseppe, Jolina, Edmond u Pauline Boġejja. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, illum ibnek il-waħdini kien ippreżentat fit-tempju fis-sura ta' bniedem bħalna. Fiċ-ċokontan nitolbu l-kobor tiegħek biex aħna wkoll nkunu ppreżentati quddiemek bruħna safja b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Malakija. Dan jgħid il-mulej tal-eżerċti, araw, jiena se nibgħat il-messaġġier tiegħi biex iħejji t-triq qudiemi u minnu fih jidħol fit-tempju tiegħu is-sit li jintom qiegħdin tfittxu u l-anġlu tal-patt li jintom tixtiequ arawh ġej. Imma min se jissapporti l-jum tal-miġja tiegħu u min hu li se jieqaf meta jidher għax hu bħan-nar ta' wieħed li jsaffi u bħas-sapun tal-ħassiela u joqgħod isaffi u jnaddaf il-fidda u jnaddaf lill-uliet Levi u jsaffihom bħad-debb u l-fidda. U huma jsiru għall-mulej nies li jagħmlu l-offerta bis-sewwa. U tibda toġbu lill-mulej l-offerta ta' Ġuda u ta' Ġerusalemm bħal dari, bħal fis-snin li mgħoddija. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej hu s-Sultan tal-Glorja. Intrafaw bibien, infetħu intom bibien ta' dejjem, ħalli jidħol is-Sultan tal-Glorja. Minu dan is-Sultan tal-Glorja
u il-mulej satanu qawwi, il-mulej qawwi fit-taqbida, il-mulej u s-sultan tal-glorja. Intrafaw bibien, infetħu intom bibien ta' dejjem, ħalli jidħol is-sultan tal-glorja, il-mulej u s-sultan tal-glorja. Minu dan is-sultan tal-glorja u il-mulej tal-eżerċti, dan hu is-sultan tal-glorja, il-mulej u s-sultan tal-glorja. Qari mill-ittra lill-Lud, Ħuti, billi l-ulijiet għandhom l-istess demm u ġisem, Ġesu ukoll bl-istess mod sar bħalhom biex b'mewtu jeqret is-seta ta' dak li kellu l-mewt fideh, jiġifieri x-xitan, u jeħles il dawk kollha li minħabba fil-biża' tal-mewt kienu mjassrin għal umurhom kollu. Għax ta' bilħaq mhux lill-anġli irid jgħin imma lill-ulijiet Abraham. Għalhekk kellu jkun jiġbaħ lil Ħutu f'kollox biex ikun il-qassis il-kbir, ħanin u fidil f'dak li għandu x'jaqsam ma' Alla u biex ipatti għal dnubiet il-poplu, għax billi hu stess bata u kien imġarrab jaf jgħin lil dawk li huma fit-tiġrib. Il-kelma tal-mulej. Dawl biex idawwal il-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Wara li għalqilhom iż-żmien għal tal-purifikazzjoni tagħhom skont il-liġi ta' Mosè, ħadu lil Ġesu Ġerusalemm biex jippreżentawh lill-mulej. Kif hemm miktub fil-liġi tal-mulej li kull tifel li jitwieled l-ewwel jiġi konsagrat lilu. U biex joffru b'sakrifiċċju pargamim u żewġ bċiċen kif jingħad fil-liġi tal-mulej. F'Ġerusalemm kien hemm wieħed jismu Xmum, dan kien raġel ġustu tajjeb li kien jistenna l-faraġ ta' Iżrael u li kellu l-Ispirtu Santu fuqu. U kien imnebbaħ li ma kienx ser jara l-mewt qabel ma jara il-Messija tal-mulej. Marmela fit-tempju, imqanqal mill-Ispirtu, u xin il-ġenituri daħlu li bit-tarbija Ġesu biex jagħmlu dak li kienet trid il-liġi u għalaqgħu fuq dirajh birek lil Alla u qal: Issa usit tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fis-sliem skont kelmtek. Għaliex għajnej jaraw is-salvazzjoni tiegħek li inti ħejjejt għall-popli kollha. Dawl biex idawwal il-ġnus u l-glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Missieru ommu baqgħu mistaġba b'dak li kien qiegħed jingħad fuqu u Xmum berikom u qal lil Marja ommu: Ara, dan ser iġib il-waqa u l-qawmin ta' ħafna f'Iżrael. Se jkun sinjal li jmeruh u inti wkoll min naħa tiegħek sejf jinfidlek ruħek biex jinkixfu l-ħsibijiet moħbija fil-qlub ta' ħafna. Kien hemm ukoll waħda profetessa Anna bint Fanuel mit-tribu ta' Aser. Din kienet imdaħla ħafna fi żmien, wara ġbubita kienet għamlet 4 snin miż-żewġa u imbagħad romlot. Sa ma kellha 84 sena ma kienet titwarrab qatt mit-tempju. Lejl u nar taqdi lill-Alla fis-sam u t-talb. Dak għal-ħin stess waslet u bdiet trott ħajr lill-Alla u titkellem fuq it-tarbija ma' dawk kollha li kienu jistennew il-fidwa ta' Ġerusalemm. Meta temmew kull ma kellhom jagħmlu skont il-liġi tal-mulej, reġgħu lura lejn il-Galilea fil-belt tagħhom Nażaret u t-tifel baqa' jikber u jissaħħaħ mimli bil-erf u l-grazzja t'Alla kienet fuqu. Il-kelma tal-mulej.
noħsib qasir fuq il-Vanġelu. Mela eżiż f'dan il-jum il-Knisja tiċċelebra il-festa tal-purifikazzjoni ta' Ġesu fit-Tempju. Issa fil-liġi l-Udija kienet titlob li 40 jum wara it-twelid tal-iben l-om kellha toffriħ fit-Tempju bħala parti mir-riti tal-purifikazzjoni tagħha wara l-ħlas ta' tarbija. U propju l-Evanġelista San Luqa biss li jirrakkonta din il-ġrajja li fija huwa jkompli jurina minnu Ġesu permezz tax-xmun li l-tarbija li ħaddan miegħu sejħilha dawl biex idawwa l-ġnus u l-glorja tal-poplu tiegħu Iżrael. Verament għamillu sentenza sabiħa li Ġesu ta' raġel twajjeb li kien. U tassew li Ġesu dawl għalina. Ġesu dawl għad-dinja. Minajru ma tistax tkompli u ma tistax tgħix. U allura kemm ikonna bżonn ta' dan id-dawl, speċjalment meta il-ħajja iddaħħalna fid-dlamijiet tagħha. U impu min se joħroġna minn dawn id-dlamijiet tal-ħażin. Forsi aħna weħidna maħniex kapaċi, imma bil-grazzja t'Alla u bir-rieda tajba tagħna iva kapaċi li jinkissru d-dlamijiet tal-ħażin u nerġgħu nagħmlu ħbieb ma' Alla. Allura din hija t-talba li ngħidu lil Ġesu imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġej jżur u jifdi il-poplu tiegħu. Bil-wieqfa. Ħuti jeżis fil-jum li fejn iċċelebraw il-preżentazzjoni ta' tfajjel Ġesu fit-Tempju u l-offerta tal-Ommu Marija u San Ġusepp nitolbu lil Alla jilqa' l-offerta tal-ħajja tagħna fil-waqt li ngħidu ħajja għajnejna is-salvazzjoni tiegħek. Għas-saċerdoti biex ħajjithom tkun taqbel mal-offerta tas-sakrifiċċju Ewkaristiku li jiċċelebraw nitolbu. Għal dawk li ma jemnux biex isibu fi Kristu id-dawl tal-ġnus li jagħti sens lil ħajja tal-bniedem nitolbu. Għal persuni ta' ħajja konsagrata biex jgħixu bil-qdusija is-sejħa tagħhom bħal Marija u Ġuseppi li offrew lil Ġesu għas-salvazzjoni tad-dinja nitolbu. Għalina biex nitalmu naqdu l-offerta tal-ħajja tagħna ma' dik ta' Kristu fl-Ewkaristija nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu t-talba personali tagħna. Mulej Alla tagħna, ilqa' t-talbiet tal-poplu tiegħek u bl-interċessjoni ta' Marija, Omm ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit, ikonna sen fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, qum li wniedma qudiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti.
ودنو بتيجي نخيلي. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Mulej inti rid li jibnek il-waħdin joffrilek li nnifsu bħala l-ħaruf bla teba tas-sagrifiċċju għas-salvazzjoni tad-dinja. Ilqa' nitolbuk dawn l-offerti li l-Knisja ferħana qiegħda tagħmillek għat-tiġdid tal-istess sakrifiċċju bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżugħ ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukullhom kien raddulek ħajr. Illum li ben tiegħek li huwa miegħek minn dejjem għal dejjem kien ippreżentat fit-Tempju u l-Ispirtu Santu reħ qudiemna bħala l-glorja ta' Iżrael u d-dawl tal-ġnus. Għalhekk aħna nilqgħu ferħana lis-Salvatur li inti battilna u flimkien mal-Anġlu l-Qaddis tiegħek infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, mbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tassew inti mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadrak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi riġrad il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi, mulej tiegħi, u Alla tiegħi, jiena nħobbok u nadrak. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej والمولي وقام من بين المويتا شو المولي كل الكوبا تميل كل السين يستقر جيسو هو المولي Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U
wettaqaf li mħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-Isqoftana Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Giuseppi, Giolina, Edmond u Pauline Boġeja li joġbuk issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-Magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek. Hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irwieħ li huma minsija minn nieshom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzom Alla Marija, ma' San Giuseppe Żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tagħna huwa missierna, missier li jħobbna, missier li għadirna fin-nuqqasijiet tagħna, missier li lest li jenna għalek bil-fiduċja u bil-fidi ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna u għastess nejdu fl-imkien. Missierna li jinti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikun li tritint kif is-sema ekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubitna, bħal ma naħfru lil-minuħa tijalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu, il-ħaruf Alla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Bil-wieqfa ngħidu tliet avamriet il-Madonna biex tenna fil-ħajja tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Nitolbu. Bitqarbina mqazza li għamilna mulej, temm fina l-milja tal-grazzja tiegħek, kif temmejt ix-xewqa tax-xmun il-ġust u bħal huwa marax il-mewt qabel ma laqa f'dirajh lil Kristu, hekk ukoll għamel li aħna nimxu l-qudiem biex nilqgħu lil mulej u nidħlu miegħu fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom.
Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Infaħru li l-Marija, tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li zibaħanja, bil-fer taqlu bisafin, Marija ħanina, min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed tawlilek inħobbuk. Issa ħdejn il-lambona hemm ix-xema diġà imbirka, tistgħu tieħdu waħda u żommuha fid-dar bħala devozzjoni. Tistgħu tesqu fejn hemm il-lambone, ħudu waħda magħkom. Morru fil-paċi ta' Kristu.